L-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali l-MDIA flimkien ma' Tech.mt, eSkills u l-MCAST nedew 3 inizjattivi sabiex iħajru u jħeġġu lill-istudenti jifhmu aħjar kif taħdem id-dinja diġitali moderna li qed ngħixu fiha llum il-ġurnata. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema inwettqu flimkien indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija għall-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri. Il-kap eżekuttiv tal-MDIA Kenneth Brincat spjega kif l-ewwel inizjattiva hija skola tas-sajf għal studenti ta' bejn it-13 u l-15 sena u li lan tagħha huwa li tajn li tfal jiġu familjari aktar mal-intelligenza artifiċjali, l-innovazzjoni diġitali, il-coding, il-blockchain, metaverse, 3D printing fost l-oħrajn. Dan se jsir mill-Lulju sa' Settembru fl-MCAST tarħal ġdid u hija miftuħa l 60 student biss. It-tieni inizjattiva hija bootcamp bl-isem ta' Exploring Intelligence u se jkun organizzat fuq perjodu ta' ġimgħa bejn il-11 u l-15 ta' Settembru fl-Università ta' Malta. Hawnhekk l-istudenti ta' bejn is-7 sena u 8 sena se jifhmu aħjar l-iżvilupp tat-teknoloġija u kif wieħed jista' jkollu rwol prinċipali fiha. It-tielet inizjattiva se żewweġ it-teknoloġija moderna mal-comics. Llum il-lonċajna varajna comic li jitkellem li huwa intenzjoni tagħna din hija l-ewwel ħarġa li hija intenzjoni li jkun hemm episodji oħrajn matul ix-xhur u snin li ġejjin. L-ewwel ħarġa hija propja dwar cyber security li huwa komponent essenzjali fit-teknoloġija. Dan il-comic l-intenzjoni tiegħu huwa li jagħti iktar għarfien dwar teknoloġija informattiva lill-qarrejja żgħażagħ tagħna. F'din it-tnedija l-Ministru Xkembri saħaq kif din hija xhieda ċara ta' kif il-Gvern jaħdem katina waħda mal-entitajiet biex ikomplu jedukaw lill-istudenti fuq l-ekonomija diġitali. L-applikazzjonijiet huma miftuħa u wieħed jista' japplika fuq is-sit tal-MDIA u l-postijiet huma limitati u għalhekk l-applikazzjonijiet jagħlqu meta jintlaħaq l-ammont ta' kemm jistgħu japplikaw.